Madwar 80,000 persuna imlew it-toroq Beltin is-sibt fil-għaxija għal edizzjoni oħra ta' Notte Bianca fejn il-kapitali Maltija kull sena tiddawwal bil-isbaħ il-wien, l-aqwa mużika u diversi prestazzjonijiet għal gost ta' kulħadd. Diversi postijiet kienu miftuħa għal pubbliku fejn fost oħrajn il-Prim Ministru Roberta Bela u Martu Lidja laqgħu wkoll il-persuni li żaru il-Berġa ta' Kastilja. Il-Kamra tad-Deputati wkoll fetħet il-bibien tagħha għal pubbliku li ġie milquh mill-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia li tkellem ukoll dwar l-istorja tal-Parlament, l-irwol tal-Parlament f'sistema demokratika u l-ħidma li ssir mill-membri parlamentari. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici stqar kif bil-fuq minn 60 avveniment artistiku bil-parteċipazzjoni ta' aktar minn 250 artist din is-serata kienet ta' suċċess kif irnexxiela tolqot il-gosti ta' kulħadd. Notte Bianca hija attività mimlija kuluri, mimlija kreattività, mimlija arti, mimlija talent ta' ħafna artisti Maltin u anke barranin li jnaqdu magħna biex jiftħu l-bibien ta' din il-belt tant sabiħa li għandna l-Belt Valletta u jimlewha b'espressjonijiet kreattivi mill-isbaħ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafacivelli faħret lill-organizzaturi li għal darba trasformaw il-Belt Kapitali f'festa artistika filwaqt li ngħatat l-opportunità lill-artisti lokali jaqsmu t-talenti tagħhom mal-pubbliku. Proset lill-organizzaturi li għal darbohra trasformaw il-Belt Valletta f'festa artistika, festa kulturali filwaqt li taw l-opportunità lill-artisti lokali jesponu it-talenti tagħhom. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara għalli ħares il-qudiem għal aktar avvenimenti ta' din ix-xorta fosthom Notte Bianca is-sena d-dieħla għas-Sibt 5 Ottubru 2024. Il-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus tenna li Notte Bianca hija l-akbar festival li torganizza Festivals Malta b'diversi proġetti li jseħħu f'lejla waħda. Fakkar ukoll kif din is-sena Notte Bianca ġiet imsemmija bħala waħda mill-jum Wirt Ewropej. Id-direttur artistiku ta' Notte Bianca Antoine Farrugia għalli din l-edizzjoni ta' Notte Bianca kienet speċjali anke minħabba r-rekord ta' prestazzjonijiet li saru.